Il-Gvern ikkommetta ruħu li se jippreserva art agrikola f'Bulebel li għaddiet għal żvilupp industrijali minn gvernijiet nazzjonalisti. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li l-Gvern se irtira dak li kien ingħata għal studju dwar żvilupp industrijali minn gvernijiet nazzjonalisti fl-2006 u fl-2009. Din id-deċiżjoni tħabbret waqt il-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent u l-Ippjanar tal-Iżvilupp. Dan ifisser li l-Gvern mhux se jħalli li jsir ebda żvilupp fiż-żona magħrufa bħala Witisrinġ f'Bulebel u lanqas se jsir żvilupp fil-25% oħra mill-art li kienet ukoll identifikata għal żvilupp f'Bulebel. Bil-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona jispjega d-deċiżjoni tal-Gvern. Jiġifieri l-garanzija tal-Gvern hija hemmhekk, hija ċara, hija inekwivoka, żgur illi mhux se nkunu aħna illi nersqu permezz ta' żon ta' żvilupp industrijali lejn dawn l-iktar areas sensittivi. Għal-Kumitat Parlamentari kien preżenti l-kelliem għall-ambjent tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi. Azzopardi li kien l-eks ministru li kien politikament responsabbli meta Gvern Nazzjonalista għadda l-art imsemmija f'Bulebel lil Malta Industrial Parks sabiex tintuża għal żvilupp ta' fabbriki. Aktar minn hekk fil-laqgħa sar magħruf li fl-2009 Gvern Nazzjonalista għadda lil Malta Industrial Parks medda ta' art akbar minn dak li kien inkluż fiż-żona ta' żvilupp fl-2006 meta sar il-proċess ta' razzjonalizzazzjoni. Dan biex l-art ta' Bulebel tiġi żviluppata. Informazzjoni li komplitturi aktar biċ-ċar li Jason Azzopardi mhux kredibbli tkellem dwar is-settur tal-ambjent. Immedjata kienet ir-reazzjoni ta' Jason Azzopardi li prova jfarfar minn din id-deċiżjoni u qal li d-deċiżjoni ttieħdet mill-Kabinett Nazzjonalista. Jiena ma kontx biss involut. Il-talba kienet mill-Ministeru responsabbli mill-MIP, jiġifieri dak iż-żmien Tonja Fenek, titla Kabinet. Il-Ministru Chris Cardona qal li minkejja s-suċċess ekonomiku, il-Gvern huwa kommess li ħares l-ambjent. Illi nużaw żona biss biex tkompli tikber l-ekonomija bi preġudizzju għall-istat ambjentali, għall-istat soċjali, kif għal Dr. Godfrey, għall-istat residenzjali u ambjentali a kwalunkwe kost. U nifmu illi sensittività tagħha din l-ixju. Il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera qal li huwa kommess li rrevedi dak li għamlu amministrazzjonijiet nazzjonalisti biex iħares il-wirt ambjentali, storiku u soċjali tan-nofsinhar ta' Malta. Intant il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent u l-Ippjanar tal-Iżvilupp kienet iddominata minn tajru storbju mid-deputat tal-Oppożizzjoni Marlene Farrugia. Fumet minnhom Marlene Farrugia tilfita u għajret lis-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri ġbejna. Ippermetti li Farrugia. Inta tajja li l-ġbejna. Blik-bar rispettat, ma sibx dan huwa Inta tajja li l-ġbejna ġifieri inti qed toffendi. Inti hawn ġol-Parlament qed toffendi lil lawċin ġbejna. Ixel il-majk ħalli jisimgħuk in-nies, ixel il-majk tinsix tinxel il-majk.